F'Ħallija se jibdew xogħlijiet biex tkun indirizzata problema ta' ħruġ ta' dranaġġ li ilha tkarkar is-snin. Dan bħala parti mill-proġett nazzjonali tal-arar, meta tagħmel ix-xita f'Ħallija jibdew ifuru tappieri li minnhom joħroġ ilma ta' dranaġġ u li jħalli irwejjaħ kbar. Irwejjaħ li jdejqu r-residenti ta' din il-lokalità u anke tal-Iklin. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru tal-Infrastruttura Joe Mizzi spjega kif din mhix problema tal-lum. Din hija problema li ilha snin kbar li ma tieħdu l-ebda passi fuqha. Allura fl-istess waqt li aħna biex ikun nistgħu nkomplu bil-proġett tal-arar tiġi solvuta l-problema ta' drainage ukoll hija waħda mill-problemi kbar li qed tikkawżalna li waqafna mill-komplu proġett u rridu nkomplu bil-fors. Ix-xogħlijiet f'Ħallija se jibdew nhar il-ġimgħa u mistennija idumu madwar 4 ġimgħat. Bilan li l-pubbliku jbati mill-inqas inkonvenjent possibbli, ix-xogħol se jsir bil-lejl u binar. Dan anke għax se jkollha tingħalaq it-triq minn ħdejn ir-roundabout qabel tidħol Ħallija sa ħdejn iċ-ċimiterju tal-istess lokalità. L-awtoritajiet seħdu wkoll l-okkażjoni li meta triq tkun magħluqa isir ukoll xogħol fuq il-bankina li ilha fi stat ta' abbandun għal ħafna snin.